Il-Gvern ippubblika rapport ta' inkjesta ordnata mill-Prim Ministru u magħmula mill-imħallef Michael Mallia dwar każ li primarjament jinvolvi lill-eks Spettur Daniel Zammit u li seħħ fi żmien amministrazzjoni preċedenti. L-imħallef ikkonkluda li fil-prosekuzzjoni tal-omiċidju ta' Neville Baldacchino li seħħ f'Diċembru 2008 Zammit ma mexiex skont l-etika u l-proċeduri li jirregolaw l-operat tiegħu. Fil-fatt l-inkjesta tal-imħallef Mallia sejħet wara li feġġet l-akkuża li Zammit daħal f'negozju mal-kunjatu tal-akkużat bil-qtil ta' Baldacchino. Baldacchino nqatel b'4 tiri f'Diċembru 2008. L-imħallef Mallia konkluda li Zammit ma segwix lanqas il-proċeduri kollha stabiliti fejn jidħlu interessi privati. Meta sejjaħ l-inkjesta l-Prim Ministru talab li l-imħallef Michael Mallia jirrakkomanda x'passi għandhom jittieħdu fil-konfront ta' kull persuna msemmija. Fil-fatt fl-inkjesta jissemma wkoll l-eks aġent kummissarju Ray Zammit, missier Daniel Zammit u l-ispettur Rodrigue Zammit hu Daniel Zammit. Fil-każ tal-aħwa l-imħallef jinnota kif dawn jiffrekwentaw karattri dubjużi. L-imħallef Mallia jgħid li kieku Daniel Zammit għandu fil-korp kien ikun suġġett tal-proċeduri ta' dixxilpina li setgħu iwasslu għal tkeċċija. Iżda l-proċeduri bdew wara li telaq mill-korp l-imħallef jemmen li legalment ma jistgħux jittieħdu passi ta' dixxilpina. L-imħallef Mallia jgħid ukoll li ħalli fidejn l-Avukat Ġenerali biex jara jekk għandhomx jittieħdu proċeduri kriminali rigward favoreġġjament kontra l-istess eks Spettur Daniel Zammit. Fil-każ tal-Ispettur Rodrigue Zammit li wkoll daħal f'negozju mingħajr ma ntalab il-permess skont ir-regoli tas-servizz pubbliku, l-imħallef jemmen li għandu jkun suġġett tal-miżuri dixxiplinarji fil-korp. Fil-każ tal-eks deputat kummissarju Ray Zammit, l-imħallef Mallia jikkonkludi li ma jistax jiġi suġġett tal-dixxiplina. Iżda minħabba li l-aġir ċensurabbli tiegħu ma kienx daqstant serju, kieku kien għadu fil-korp kien jirrakkomanda li jkun suġġett biss għal twissija. Il-Prim Ministru bat l-inkjesta għand l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija biex imbagħad jieħdu l-passi kollha neċessarji.